Marija Efimova ma ntbagħtitx mill-awtoritajiet Griegi lejn Malta minħabba raġunijiet proċedurali u tekniċi kif tikkonferma s-sentenza mogħtija mill-Qorti Griega. Permezz ta' stqarrija l-Gvern ippubblika t-test oriġinali bil-Grieg taż-żewġ deċiżjonijiet meħuda mill-Qorti Griega li għalissa maċċettax il-mandat tar-arrest Ewropew dwar Efimova. Traduzzjoni ċertifikata mill-Grieg għal Malti tat-test tad-deċiżjoni tal-Qorti Griega iġġib fix-xejn l-impressjoni u l-ispin li ngħatat mill-Partit Nazzjonalista. Al kuntrarju ta' dak li ngħat, jiġifieri li Efimova ma ntbagħtix f'Malta minħabba xi nuqqas ta' sigurtà għaliha u dwar is-salta tad dritt f'Malta, id-deċiżjoni tal-awtoritajiet Griegi iġġib fix-xejn dawn l-argumenti għarrieqa. Il-Qorti Maltija ordnat li Efimova titpoġġa fil-lista tal-persuni imfittxija b'mandat ta' arrest kontriha wara li naqset milli titla l-qorti u tiffaċċja akkużi kriminali dwar frodi mill-Bank Pilatus u akkużi folots li għamlet fuq diversi uffiċjali tal-Pulizija. Fil-fatt sentejn ilu l-Ekspettur Jonathan Ferris kien għamel rapport kontra Efimova brabta ma' rapport fals kontrih. Dwar dan anke l-Qorti Griega għamlet referenza. L-istqarrija tal-Gvern temmet tgħid li filwaqt li tirrispetta d-deċiżjoni tal-qrati trid tirrimarka li l-kummenti politiċi ta' ħaddieħor kienu bbażati fuq invenzjonijiet bilan li ssir ħsara lil Malta.